Din hija speċi tema ta' ħajti, ġifieri waħda mit-temi ta' ħajti li dan nixtiequ aħna, dan nies li jagħmlu dit-tranzizzjoni li jiżbaljaw kważi dawk in-nies ikunu aktar ikkuluriti, jkollhom aktar erf li ġej mit-tiġrib tal-esperjenza u jekk dak l-erf tista' tieħdu f'ambiti oħrajn ġeneralment, hemm tendenza dawk in-nies ikunu pjuttost innovators għax ikollhom perspettiva totalment differenti. Ġifieri all for li dawn in-nies intuhom kemm jista' jkun dal-ispazju u l-volontarjat joffri ħafna dak l-ispazju istra għal dan nies. Ħafna. Naħseb underestimated ħafna kemm il-volontarjat għandu skop ekonomiku, skop ta' ġid, skop uman. U naħseb il-volontarjat huwa hemm xi punt li huwa obbligatorju f'ħajtek hawn Malta bħall-edukazzjoni. Naħseb meta tkun is-sixth form, jidher li sixth form aħna xina kelli xeba organizzazzjoni volontarji kelli l-Breaking Limits kell Hip Hop Malta Breaking Limits. Imma le u kienu jiġu n-nies għax inti fis-sixth form tittamel xi volontarjat forsi mis-Systems of Knowledge. Systems of Knowledge dakin. U konna mmorru l-fira, kienu kun hemm il-fira niftakar. Inti li tittamlu f'dik il-forma. Le, maħna konna mmorru, kienu jimlew auditorium b'NGOs u għaqdit volontari. U inti tmur hemm u speċa toqgħod tippiċċja lin-nies biex jiġu jagħmlu l-volontarjat mal-għaqda tal-volontarjat tiegħek. Imma kienet naħseb obbligatorja għal kull min qed jagħmel is-Systems of Knowledge li jidher dak kulħadd li jrid jagħmlu fis-sens biex tgħaddi. Ma kienu kun hemm xeba żgħażagħ ġifieri. Le, naħseb li tagħmilna esploraw iktar kif nistgħu nissidjaw il-volontarjat. U forsi anka bħalma f'ċertu pajjiżi hemm il-leva tal-militar, forsi irid ikollok forsi idea tajba li dak għax titgħallem estra, anke titgħallem ċertu ħiliet. Jekk il-volontarjat ikun sforzat, wieħed jista' jistaqsi jekk jibqax volontarjat. Wow. Catch 22.